46 miljun euro f'fondi Ewropej se jintużaw għal 11 proġett ġdid li tħabbru it-tnejn filgħodu, proġetti li indirizzaw l-aspetti kulturali u ambjentali. Id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech qal il-Gvern għamilha ċara li barra li tkun indirizzata d-dimensjoni ekonomika trid tkun preservata l-identità ta' pajjiżna. Dan il-wirt storiku tagħna aħna għalina huwa essenzjali għax dan hija l-memorja storika ta' pajjiżna. U aħna rridu bħala gvern li jkun hemm bilanċ bejn dak li huwa ekonomiku, dak li huwa ġid materjali, dan huwa essenzjali, daqstant ieħor huwa essenzjali li inti tagħti importanza fondamentali l-aspetti oħra tas-soċjetà tagħna. Dawn il-proġetti se jintużaw fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-qasam tal-Arti Kontemporanja, fil-Villaġġ tal-Karnival, il-Mużew tal-Arti, l-Arkivji tax-Xandir Nazzjonali, il-Mużew ta' Għawdex, l-Arkivji Notarili, it-Teatru Manuel, is-Sagra Infermerija u Chadwick Lakes. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg spjega kif dawn il-fondi juru impenn konkret tal-Gvern li jgħin lill-aspetti kulturali u ambjentali u mhux sempliċement joffri donazzjoni jew post temporanju. Filwaqt li jemmen li dawn il-proġetti għandhom jitlestu fi żmien sena jew sentejn, sostna li se jsir minn kollox biex il-proġetti jibdew mill-ewwel. Dan sabiex kif sostna d-Deputat Prim Ministru Lewis Grech, il-Maltin jerġgħu jibdew igawdu dak li jagħtihom l-identità tagħhom. B'dan il-mod aħna qed nagħtu spinta, u qed nagħtu din l-ispinta biex jirranġaw l-affarijiet mhix biss għax nemmnu fihom li huma tajbin anki mill-lat ekonomiku għax jibdew jġibu iktar turisti, imma l-aktar għalina l-Maltin stess aħna rridu nkunu konxi u l-proġett l-ewwel ma qed nagħmluh għall-benefiċċju tal-Maltin u l-Awċin. Fisser ukoll li permezz hekk in-nies se jsiru iktar konxi tal-kultura u l-ambjent filwaqt li dawn iż-żewġ aspetti ikunu iktar aċċessibbli.